Żewġ imwiet li xxokkjaw il-komunitajiet tal-Gżira u r-Rabat. It-tlieta filgħaxija tħabbret il-mewt ta' żagħżugħ Daniel D'Amato u l-4 wara nofsinhar tħabbret il-mewt ta' Dr. Tanya Van Avendonk. Daniel D'Amato kien magħruf bħala id-Deneby, miet ħabta u sabta fl-età ta' 32 sena. Fuq il-midja soċjali kienu għexieren il-messaġġi ta' kondoljanzi li nkitbu dwar Daniel D'Amato. Fost oħrajn, it-tfajla ta' Daniel li kitbet ma nistax nemmen kif tliftek għal dejjem, għallimtni nerġa' nħobb u se tibqa' għal dejjem f'qalbi. F'messaġġi oħra Daniel kien deskritt bħala bniedem mimli ħajja u dejjem bitbissima. L-4 wara nofsinhar tħabbret il-mewt tar-rabtija Tanya Van Avendonk li kellha 53 sena. It-tabiba maħbuba mhux biss mar-rabtin kienet ilha 3 snin tissielet mal-kanċer fil-frixa. Ħafna qed ifakruha għad-determinazzjoni tagħha anke meta kienet marida, tant li sal-aħħar baqgħet tissielet il-kanċer. Fuq Facebook kienu ħafna dawk li esprimow is-soba tagħhom għal din it-terfa ta' Dr. Tanya li ġiet deskritta bħala mara ta' qalb kbira.